Il-Malta Premier League żvelat pjani għal stadium ġdid fil-Marsa, il-Malta Premier Stadium, fil-kumpless sportiv tal-Marsa, proġett li mistenni jitlesta sal-2030. Deskritt bħala id-dar il-ġdida għal futbol Malti, l-stadium mistenni jesa madwar 5,000 persuna. Il-proġett huwa maħsub biex joffri faċilitajiet moderni li minn barra il-futbol jistgħu jintużaw għal sports oħra u attivitajiet differenti, inkluż avvenimenti u kunċerti. L-ispazju se jkun iddisinjat biex joffri l-ambjent aktar adattat għal partitarji u l-familji. L-istadium hu maħsub ukoll biex jilħaq standards internazzjonali fosthom dawk mitluba mill-UEFA biex ikun jista' jilqa' kompetizzjonijiet internazzjonali. F'konferenza tal-aħbarijiet fl-isfond ta' uffiċjali ewlenin fit-tmexxija tal-klabs tal-futbol Maltin, iċ-ċermen tal-Malta Premier League Joseph Muscat mela ċara li dan mhux proġett ta' kummerċjalizzazzjoni u ta' ir-raġunijiet li għalihom l-għażla waqgħet fuq il-Marsa. Iċ-ċentralità tal-Marsa u l-attrazzjoni tagħha hija li hija maquda ma' uħud mill-arterji ewlenin ta' traffiku f'pajjiżna, ġifieri jagħmlu l-aċċess għal dan il-post aktar faċli. Nużaw Albert Town u nużaw il-Park and Ride Reap hawnhekk. It-tieni attrazzjoni ewlenija hija li m'għandniex bżonn l-ebda tip ta' bidliet f'pjani lokali jew f'regolamenti illi biex jissir dan il-proġett. Dan il-proġett huwa totalment konformi mal-regoli kollha tal-ippjanar. Il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri qal li dan il-proġett jista' jiġi sostnut minn investiment barrani permezz ta' proċess kompetittiv imsejjes fil-qafas taċ-ċittadinanza bil-meritu fejn applikabbli. Li min ser jersaq qudiem u jagħmel kontribut u investiment eċċezzjonali f'dan il-proġett sabiex ikun ikkunsidrat wara anke proċess ta' due diligence għal ċittadinanza bil-mertu. Il-Ministru għall-Isport Clifton Grima qal li l-proġett se jkompli jsaħħaħ l-infrastruttura sportiva u joffri aktar spazji għall-attivitajiet u kompetizzjonijiet. M'hemmx għalfejn stadiums enormi imma dawk li jirriflettu dik li hija bħala kapjenza id-domanda anke għas-settur tagħna. Fuq kollox l-istess stadium ħajkun qiegħed jgħin ħalli l-faċilitajiet tar-rugby, tal-baseball u oħrajn illi semmew ikomplu jiġu sostenuti. Il-kumpless se jservi wkoll bħala l-kwartieri ġenerali tal-Malta Premier League.